3, 2, 1. Is-Sibt il-finali tal-Malta Junior Eurovision Song Contest 2024 fl-istudios tal-Public Broadcasting Services f'Television House fi Gwardamanġa għaddejja ħidma ma taqta' xejn biex is-Sibt kollox ikun pinna. L-14 finalist ħabbru x-xahar li għadda. Ma' TVM News, il-producer tal-ispettaklu Gordon Bonello spjega li min se jirbaħ is-Sibt fis-16 ta' Novembru li ġej se jirrappreżenta lil pajjiż fil-Junior Eurovision Song Contest fi Spanja. Iddeskriva din l-opportunità bħala eċċellenti. Hija speċjali għat-tfal bejn 9 u 14 sena, opportunità li kantaw fil-Junior Eurovision Song Contest. Ħajirbaħ xi ħadd minnhom u ħajrappreżenta l-Malta f'Novembru li ġej ġewwa Madrid, Spanja. Dan ix-show tant popolari ta' tfal, naħseb huwa l-ikbar show ta' tfal fid-dinja, jaraw il-fuq minn 40 miljun ruħ, jiġi trasmess fuq stazzjonijiet bħal Rai, bħal TV France, Spanja fil-Main Television Station. Bonello qal ukoll li fis-serata jivvutaw ġurija esperta u l-pubbliku. Ħeġġu n-nies biex jipparteċipaw bit-televoting jaraw huma wkoll li ma jaħsbu li hija l-aħjar kanzunetta. Innota li l-produzzjoni saħqet li t-tfal ikollhom sem attiv fil-kitba tal-kanzunetti tagħhom. Waħda mill-premuri kienet li t-tfal stess ikunu parti mill-kitba tal-kanzunetti tagħhom. Skont ir-regoli tal-European Broadcasting Union fuq il-palk waqt prestazzjoni jista' jkun hemm sa 6 min-nies. L-ispettaklu qed jitqies opportunità anki għaż-żeffiena. L-esperjenza vera sabiħa, vera kontenta li qed nieħu sehem fiha, vera happy li għandi din l-esperjenza u looking forward biex nagħmilha tajba. Preżenti għal uħud mill-aħħar provi anke l-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici. Il-finali tal-Malta Junior Eurovision Song Contest ixxandar is-Sibt fis-6 ta' filgħaxija fuq TVM.